Kien il-Ministru Byron Camilleri stess li wara jimsħaħ fil-muta konferma li fil-bidu ta' Jannar fid-diviżjoni tan-nisa fil-ħabs ta' Kordin kien hemm sejba ta' droga kokaina. Net News kien żvela li fil-11 ta' Jannar 3 nisa kienu nstabu bi droga kokaina u mal-ewwel dan l-istazzjon kien bat sensiela ta' mistoqsijiet lid direttur tal-ħabs Kristi Gersma u lill-Ministru Byron Camilleri biex jikkonferma din l-istorja. Il-Ministru u d-Direttur jibqgħu jaħbu dan il-fatt, però kellha tkun mistoqsija diretta mill-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon biex il-Ministru jammetti li kien hemm sejba ta' droga. Eżatt kif kien żvela Net News jiem ilu. Kull meta u anke jekk f'Jannar kien hemm ftit żgħira 2 u 3 persuni li instabu ttieħdu deċiżjonijiet fil-konfront tagħhom għaliex mhuwiex aċċettabbli. Net News saqsa wkoll il-Ministru kif instabet din id-droga u kif iddaħlet jekk hux minn xi qraba jew inkella xi gwardjan jew uffiċjali. Bil-Ministru jgħidilna li din il-materja tinsab f'idejn il-Pulizija. Tista' tispjegalna kif instabet jew jekk tafux forsi kif iddaħlet jekk hux minn xi familjari xi uffiċjali. Sar rapport il-Pulizija, jsiru l-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Min-naħa tiegħu id-Direttur tal-ħabs għadu fil-muta dwar kemm instabet droga, kif iddaħlet il-ħabs u x'passi se jkunu qed jittieħdu.